Il-Kumitat Olimpiku Malti ħabbar l-ismijiet tal-kontingent Malti li se jkun qed jirrappreżenta lil pajjiżna fil-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa f'Malta. Mid-29 ta' Mejju Malta se tkun irrappreżentata minn taħlita ta' atleti b'esperjenza u rebħ ta' midalji fil-logħob preċedenti kif ukoll atleti iżgħar li ser jiddebuttaw. Kif ħabbret l-iskwadra Maltija, direttur sportiv tal-Kumitat Olimpiku Malti Charlene Attard iddeskriviet il-proċess ta' tħejjija u għażla teknika li ilu għaddej għal dawn l-aħħar xhur biex jiġi żgurat li l-atleti li jiffurmaw parti mit-tim Malti ikunu f'forma eċċellenti. Dan kien ikkonfermat mir-riżultati pożittivi rreġistrati mill-atleti magħżula f'diversi kompetizzjonijiet internazzjonali f'dawn l-aħħar jiem. Fost l-atleti li jilbsu l-uniformi Maltija fl-aħħar tax-xahar hemm ir-rebbieħa tal-midalja tal-logħob tal-Commonwealth tal-Mediterran u tal-European Youth Olympic Festival. Jinaqdu magħhom diversi rebbieħa tal-midalji tal-GSSC tal-passat li qed jikkompetu biex iżidu l-ammont tal-midalji tagħhom f'darhom. Il-Kumitat Olimpiku Malti ħabbar li għall-ewwel darba Malta se tkun qed tadotta l-kunċett ta' team captain. L-iskop ta' dan l-irwol huwa li din il-persuna jispira u jmexxi kif ukoll jappoġġja lill membri tal-kontingents meta jkun meħtieġ. Dan l-rur ġie mogħti lill-atleta Olimpika Eleanor Bezzina li għandha storja sportiva notevoli. Ix-xef de missjoni għal dawn il-lob Paul Sultana sostna l-pjanar u l-koordinazzjoni bir-reqqa li sar mill-Kumitat Organizzattiv li ilu jaħdem bla għedha biex jassigura li kollox jimxi tajjeb. Fit-tmiem il-konferenza stampa il-President tal-KOM Julian Paġbonello tenna r-responsabbiltà li għandhom l-atleti biex mhux biss jiksbu riżultati tajbin iżda jkunu l-aqwa ambaxxaturi li Malta jista' jkollha billi jħadnu l-prinċipji tal-isport u l-fair play.